Ammissjoni inkwetanti dritt minħal id-deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern. Id-diskussjonijiet dwar it-tliet sptarijiet tal-Maltin li Gvern Laburista tal Stewart Healthcare fallew. Inna sena u nofs niddiskutu kif jista' jkun li mmexxu ħajjar dak id-diskussjonijiet sa issa ma waslux għal eżitu. Il-ġimgħa filgħodu Net News staqsa lil Chris Fern dwar dan il-kuntratt ta' tliet sptarijiet li skont il-Ministru tal-Finanzi hu miżawt bil-problemi. Iva, il-kwistjoni ta' deal kif inhi bħalissa huwa ċar li hemm problemi fih, il-biċċa tax-xogħol biex jiġi rranġat jew saħansitra il-Gvern joħroġ minn dak id-deal mhijiex kwistjoni daqstant sempliċi. Hija kwistjoni li hija ferm iktar komplikata. X'inhu ma problemi? Il-kontratt ta' Stewart u dak li l-istess kontratt li kien hemm meta Stewart ħadu over mill-VGH huwa l-istess kompletament ma fih ebda tibdil. Skomdu immens bil-mistoqsijiet dwar dan id-deal skandalus li wellet l-eks Ministru Konrad Mizzi, il-Ministru Fern spiċċa jammetti li l-kuntratt imbażwar li ġie miftijem minn wara dar il-poplu Malti mill-Gvern Laburista għadu propju hekk, kuntratt imbażwar. Kien ir-real deal suppost. Le, kull paċenza, kotaw nisow jiena meta qed l-Stewart huma the real thing. Illi huma imma Stewart huma kumpanija serja Amerikana, li hija l-ikbar kumpanija tas-servizz tas-saħħa fl-Amerika. Il-kuntratt inna sena u nofs niddiskutu kif jista' jkun illi mmexxu ħajjar dak id-diskussjonijiet sa issa ma waslux għal eżitu u allura iva l-kuntratt ta' Stewart hu dak li kien iffermat mill-VGH u aħna nisieġu li jibqgħu jagħtu dak is-servizz. Konferma li hemm il-problemi. Fi kliem sempliċi konferma li l-problemi ta' dan id-deal sa issa m'hemmx ħiel li se tinstab soluzzjoni għalihom u waqt li l-Gvern għadu jkaxkar saqajh, il-poplu Malti qed joħroġ minn butu xejn anqas mis-somma ta' 70 miljun euro. Sa dan it-tant l-istess Chris Fern baqa' jsiba diffiċli li sen kliem ta' kundanna għal dak li kien wara l-akbar żewġ skandli tal-Gvern tal-Labor, jiġifieri Konrad Mizzi, li wellet l-istess skandlu tal-isptarijiet kif ukoll dak tal-Electrogas. Staqsejna lill-Ministru għaliex il-membri tal-Gvern qed jibqgħu bidejhom marbutin u mhumiex jikkundannaw lil Mizzi. Nistennew naraw, aħna nistennew li il-Chairman tal-PSA jagħmel xogħlu. Bil-Ministru ħaġa tal-iskantament ifarfar fuq id-deputati nazzjonalisti. Kristina Majra għal Net News.